Ir-residenti fi Strasburgu u l-madwar ħadu n-nifs bl-aħbar li l-Pulizija Franċiża eliminat lit terrorista li 3 ilu qatel u darab diversi persuni waqt attakk fuq is-suq tal-Miliet. Il-ġimgħa s-suq reġa' fetaħ wara l-Pulizija fil-lejl tal-Ħamis qatlu lit terrorista Xerif Ċekat wara li dan kien fetaħ in-nar fuqhom. Il-belt ta' Strasburgu kienet ilha ġranet fi stat ta' lockdown b'aktar minn 700 pulizija u soldati jissieħbu fi tfittxija intensiva għal Ċekat li kien magħruf għal attività kriminali tiegħu fi Franza u l-Ġermanja. Dan ir-raġel ta' 29 sena kien inbidel f'radikal Iżlamiku waqt iż-żmien li hu kien dam il-ħabs. Il-terrorista nqabad fiż-żona ta' Neudorf wara li l-pulizija rċevew mijiet ta' telefonati b'informazzjoni minant il-pubbliku. Il-pulizija għarfu li t-terrorista meta rawh miexi fi triq u wara li huma ndirizzawh u kien pront spara fid-direzzjoni tagħhom. Il-pulizija sparaw lura u qatlu lill-aggressur li wara kien identifikat mill-marki ta' swaba. U nstab li hu kien qed iġorr arma tan-nar, xi munizzjon u sikkina. Fl-aħħar sigħat il-Ministru Franċiż għall-Intern Christophe Castaner żar is-suq tal-Miliet fi Strasburg fejn il-livell ta' sigurtà hu wieħed qawwi u fejn il-pulizija qed tassess checkpoints fiż-żoni tal-entratura. Intant il-President ta' Franza, Emmanuel Macron, irringrazzja lil qawwiet tas-sigurtà ta' pajjiżu sostna li l-impenn ta' pajjiżu kontra terrorizmu u totali. Mill-inqas 7 persuni sfaw arrestati b'rabta mal-attakk ta' 3 fis-suq tal-Miliet u dawn jinkludu l-ġenituri ta' Ċekat u qraba oħra tiegħu. Ftit wara qtil ta' Ċekat, il-grupp terroristiku ISIS ħareġ stqarrija fejn irrefera għal Ċekat bħala soldat tiegħu li kien qed jaqdi l-missjoni biex jattakka ċ-ċittadini tal-pajjiżi li qegħdin jiġġieldu kontra l-ISIS fis-Sirja u l-Iraq.